Selmilkom sħabi delegati, kemm jien gburi li għandi l-onur li niftaħ din l-ewwel konferenza ġenerali wara it-3 ta' Ġunju, konferenza li fiha qed niltaqgħu flimkien bħala partit li jingħata mandat b'saħħtu aktar minn dak ta' qablu mill-poplu Malti u Awċi. Gburi u kuntent ħafna wkoll li nista' ndur lejn il-mexxej Joseph Muscat u nkompli nsejjaħlu Prim Ministru. Dan il-mandat ifisser ħafna affarijiet. Ifisser li l-ġid li sar fl-4 snin li għaddew kien kbir immens. Ifisser li implementajna programm li laqat mod pożittiv lis-soċjetà Maltija fl-interità tagħha. Ifisser li l-poplu għandu il-fiduċja li dak li nwedu inwettquh. Ifisser ukoll li l-poplu jara fina il-forza tal-bidla f'dan il-pajjiż, li jemmen li aħna il-forza tal-progress f'Malta. Ifisser ħafna affarijiet oħrajn ukoll. Ma jfissirx imma li ma kellniex nuqqasijiet. Ma jfissirx li dawk in-nuqqasijiet ġew injorati. Ifisser li l-poplu tagħna l-fiduċja x'jemmen li mill-iżbalji tallimna li konna umli biżżejjed li nammettuhom u li nieħdu azzjoni dwarhom. Tgħidu li b'rebħa ta' 40,000 maġġoranza għalfejn qed issemmi n-nuqqasijiet. U r-raġuni hija sempliċi għaliex nemmen li b'saqajna mal-art dan il-moviment għandu fejn jikber aktar. Li għandu fejn jattira dejjem leħ aktar talent, aktar żgħażagħ, aktar nies ta' rieda tajba li fiħdan dan il-moviment, fiħdan dan il-partit hawn tistennihom id-dar naturali tagħhom. Rridu nkunu aħna li naħdmu biex inresquhom lejna. Rridu nżommu l-grinta li għandna, l-ambizzjoni, id-determinazzjoni, il-fiduċja, il-ħeġġa li naħdmu dejjem aktar sabiex dan il-partit jibqa' fil-gvern u jkun f'pożizzjoni li jimplementa l-aġenda politika tiegħu, l-aġenda soċjali b'saħħitha fi sfond ta' ekonomija li toħloq ix-xogħol u l-ġid għal kulħadd. Nixtieq fisem sħabi ta' l-amministrazzjoni. Nirringrazzjakom mill-qalb tal-appoġġ, kultant tal-paċenzja li tieħdu bina u kif ukoll tal-fiduċja. Hekk kif ingħatajna mandat ġdid biex inkomplu nservu fil-karigi rispettivi tagħna. Grazzi mill-qalb ta' dan. Nilqa' magħna wkoll il-whip tal-grupp parlamentari, l-whip il-ġdid Byron Camilleri fl-amministrazzjoni tal-Partit Laburista. Kellna kampanja elettorali mill-isbaħ u impenjattiva. Ħdimna kollha kemm aħna sabiex inwasslu il-messaġġ. Iltqajna man-nies, terraqna fl-irħula, ħabbatna l-bibien u tkellimna ma' eluf ta' ħutna Maltin. U r-riżultat wasal grazzi għall-ħidma ta' kulħadd. Ta'kom, sħabi delegati, kumitati lokali u distrettwali, il-kandidati kollha kemm dawk li ġew eletti kif ukoll dawk li ma ġewx eletti u minn hawn inħeġġiġhom sabiex ikomplu ikunu attivi fih dan il-partit. Grazzi wkoll għall-ex deputati li għażlu li ma jikkontestawx l-aħħar elezzjoni. Grazzi wkoll għall-eluf ta' volontiera fil-loġistika, fl-armar, fl-uffiċċju elettorali, fis-sigurtà, il-ħaddiema tal-partit u t-tim kollu ta' One Television u One Radio. Kulħadd, grazzi kbira mill-qalb. Bħala partit naħseb għamilna xi ħaġa li ftit partiti jirnexxielhom jagħmluha meta jkunu fil-gvern, u ċoe il-fatt li żammejna ritmu b'saħħtu ta' tiġdid f'kull livell u f'kull struttura. Aħna partit li propju qed niltaqgħu illum
anke biex neleġġu deputat mexxej ġdid u permettuli żewġ affarijiet. L-ewwel waħda f'din il-konferenza finali tiegħu bħala deputat mexxej. Nirringrazzja mill-qalb lil Lewis Grech tas-servizz li ta' lill-Partit Laburista u tas-servizz li ta' u għad irid ikompli jagħti lil pajjiżna. Grazzi Lewis. It-tieni, kemm għandna biex inkunu kburin li bħala delegati qudiemna għandna għażla bejn tlieta min-nies li jagħmlu onur lil dan il-partit. 3 ministri ta' suċċess li jingħataw fiduċja kbira mill-poplu. Ngħid grazzi lil Helena, il-Chris u lil Edward tal-li qed joffru s-servizz tagħhom. U l-poplu qed iħares lejn dan il-partit bħala wieħed moni b'talent kbir għallum u għal-għada. Partit li f'sitwazzjonijiet bħal dawn l-unika problema li għandu hi dik ta' għażla tant rikka u tant diffiċli. Nagħlaq billi inħeġġeġ din il-konferenza sabiex iżżomm ħarsta il-qudiem lejn il-futur. Sena 11 xahar ieħor għandna żewġ testijiet elettorali importanti u diffiċli. Appuntamenti impenjattivi li jirrikjedu ħafna ħidma minn għandna kollha. Veru li fadal iż-żmien, imma rridu nibdew naħdmu minn issa. Nieħdu il-mistrieħ tanċieraq wara l-kampanja u fil-xhur tas-sajf, imma nkomplu naħdmu mal-ewwel sabiex inkomplu nkunu l-għażla naturali tal-Maltin u l-Awċin kollha. Nirringrazzjakom. Ser ngħaddi issa l-mozzjoni ta' proċedura li għandna quddiem din il-konferenza da maqsuma f'żewġ partijiet. Tinressaq mozzjoni ta' proċedura f'isem l-Eżekuttiv Nazzjonali sabiex tiġi approvata il-proċedura adottata m'vista tal-provvedimenti statutorji għal fini ta' termini ta' żmien tal-ftuħ tan-nomini għal kariga ta' deputat mexxej għall-affarijiet tal-Parlament. ċoe li l-Eżekuttiv ħass li jagħmel aktar sens li n-nomini jiftħu fi żmien adattat u mhux skont l-interpretazzjoni riġida statutorja li fil-fatt f'item 2 ta' din l-aġenda qed tiġi proposta mozzjoni ta' emenda biex tiġi ratifikata s-sitwazzjoni b'mod permanenti. It-tieni parti tal-mozzjoni ta' proċedura fid-dawl ta' artiklu 6.4 ta' kap 5 tal-istatut li jgħid li wara kull elezzjoni ġenerali fi żmien 6 xhur sakemm il-konferenza annwali ma tissejjaħx qabel għandha tissejjaħ konferenza ġenerali biex taħtar l-uffiċjali tal-amministrazzjoni hawn fuq imsemmija kif ukoll il-membri ordinarji tal-Eżekuttiv Nazzjonali. Il-proċess tal-elezzjoni għal-ħatra tal-uffiċjali tal-amministrazzjoni sar u għal-fatt li l-elezzjoni tal-membri ordinarji tal-Eżekuttiv saret f'April 2017 qed jiġi propost li tal-elezzjonijiet ma jsirux issa u jsiru kif skedat b'mod normali fil-Konferenza Ġenerali Annwali tal-2018. Bħala parti minn din il-mozzjoni ta' proċedura qed jiġi kjarifikat li dak li qed jitressa għandu jidħol b'effett immedjat, inkluż items sussegwenti li ser jitressqu għal-vot. Nitlob sekondant għal din il-mozzjoni, Joe De Bono Grech jissekonda, se nressaq din il-mozzjoni ta' proċedura għal-vot ta' din il-konferenza, dawk favur il-mozzjoni ta' proċedura, dawk kontra, astensjonijiet, il-mozzjoni ta' proċedura approvata. Infakkar li l-proċedura kif ikkomunikata għal-votazzjoni hija segwenti. Sar l-early voting fit-8 ta' Lulju 2017 bejn l-10 ta' filgħodu u s-satej ta' warlof-sinar. Illum minn xin tispiċċa sessjoni plenarja sad-9:30 ta' filgħaxija, il-votazzjoni issir fl-entratura taċ-Ċentru Nazzjonali. Għada l-14 ta' Lulju mill-10:30 ta' filgħodu sa' 8 ta' filgħaxija ġewwa ċ-Ċentru Nazzjonali u mill-10:30 ta' filgħodu sa' s-satej ta' warlof-sinar ġewwa ċentru Laburista Rabat Għawdex. F'każ ta' runoff li jsir propju s-sibt li ġej 15 ta' Lulju, il-ħinijiet tal-votazzjoni jkunu identiċi għal dawk ta' għada il-ġimgħa. Ser ngħaddi għat-tieni item li hija l-mozzjoni ta' emenda li ġa għamilt referenza għaliha. Qed inressaq għall-approvazzjoni mozzjoni ta' emenda f'isem l-Eżekuttiv Nazzjonali li ma' mozzjoni tipproponi li f'kapitlu 18 f'sezzjoni 1 artiklu 1.1.1
f'sezzjoni 2 subinċis 1 artiklu 1 u f'sezzjoni 2 subinċis 2 artiklu 1 jiżdiedu l-kliem tal-inqas sabiex bekk fit-tlet stanzi, ċoe fil-ħatra ta' mexxej, deputat mexxej għall-affarijiet tal-Parlament u deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit, il-Kummissjoni Elettorali tilqa' nomini minn dawk il-titolati bin-nominazzjonijiet jiftħu tal-inqas 7 ijiem qabel u jagħlqu tal-inqas 5 ijiem qabel id-data tal-elezzjoni li tkun magħżula mill-Eżekuttiv. Fil-qosor bekk il-Kummissjoni tkun tista' tiftaħ in-nomini ferm qabel ġimgħa qabel l-elezzjoni b'mod li tkun tista' tirregola l-elezzjoni b'mod aktar organizzat u effikaċi. Ser nitlob sekondant għal din il-mozzjoni ta' emenda, jissekonda Etienne Grek, ser npoġġi din il-mozzjoni ta' emenda għal vot, dawk favur l-emenda, il-mozzjoni ta' emenda kif imresqa, dawk kontra, astensjonijiet, il-mozzjoni ta' emenda approvata. Ser ngħaddi issa tielet item. Tielet item hija riżoluzzjoni dwar delegati onorari għal din il-konferenza. Li bis-saħħa ta' artiklu 4.10 f'kapitlu 5, il-Konferenza Ġenerali b'riżoluzzjoni speċjali tista' l-raġunijiet eċċezzjonali tiddikjara delegati preżenti jew passati bħala delegati onorari. Fuq proposta tal-Prim Ministru, l-Eżekuttiv Nazzjonali qed iressaq din ir-riżoluzzjoni sabiex jinħatru delegati onorari għal omorhom bid-dritt tal-vot 6 persuni li taw snin twal ta' servizz il-Partit Laburista. 6 persuni li servew lill-partit bħala deputat mexxej fi żminijiet differenti. George Abela. Joe Brincat. Joe Debonogrek. Charles Manjon, għadni ma rajtux imma kellu jkun magħna. George Vella. U Louis Grek. L-Eżekuttiv konxju li hemm persuni oħra li servew fil-karigi kemm ta' mexxej kif ukoll ta' deputat mexxej li għadhom attivi politikament f'diversi rwoli u kif ukoll inħass li fil-waqt li kienet ix-xewqa espressa li jiġu nominati l-Speaker tal-Parlament Dr. Angelo Farrugia u l-imħallef Tony Abela bħala delegati onorarji b'rispett lejn l-irwoli istituzzjonali li okkupaw, inħass li din in-nomina m'għandix issir fil-waqt li nirringrazzjawhom tas-sem kbir li taw fil-Partit Laburista. Għalhekk ser nressaq din ir-riżoluzzjoni għal vot ta' din il-konferenza, dawk favur ir-riżoluzzjoni, dawk kontra, astensjonijiet. Ir-riżoluzzjoni approvata unanimament. Grazie ħafna.